ħafna minna meta nitkellmu fuq il-pensjoni tal-irtirar dassoċjawha mal-sistema kontributorja tas-Sigurità Soċjali. U hekk. Però tajjeb li wieħed jżomm f'moħħu li il-pensjoni tal-irtirar hija parti tal-is-sistema. Is-sistema hija insurance. Infatti, meta ddaħlet kienet indaħlet bħala il-National Insurance u hekk kienet magħrufa. Għalfejn? Għax il-National Insurance tipprovdi qafas ta' sikurtà li waħda għandu l-pensjoni taż-żewġ terzi. Il-pensjoni taż-żewġ terzi. Però mhux biss. Tipprovdi insurance li kieku kellek tweġġa li hija il-pensjoni tal-invalidità. Tipprovdi insurance li kieku żewġek jew martek min hu l-income earner prinċipali imut qabel l-età tal-irtirar, tagħti dak li nsejħu widow's pension u tipprovdi partikolarment fis-soċjetà tagħna l-mara li forsi ma ħadmitx jew id-dħul tagħha tal-pensjoni huwa inqas minn raġel tagħha, tipprovdi l-pensjoni tas-suċċessjoni li hija pensjoni li tipprovdilek 5/6 ta' dħul tal-irtirar li jekk ngħidu aħna ir-raġel kellu jmut li tik coverage lilek bħala l-spouse tar-raġel tiegħek meta r-raġel tiegħek ikun miet. So għandek ukoll is-successors pension. U mbagħad tipprovdi wkoll dak li jissejjaħ unemployment benefit. Ġifieri jekk aġġurament inti tesperjenza sitwazzjoni fejn tlift xogħolok, is-sistema tas-Sigurità Soċjali Kontributorja ittik 6 xhur benefiċċji u tikkredita ġol sistema 6 xhur ta' bolla tas li kieku inti kont qiegħed taħdem biex bekk ma jkollokx nuqqas fit-total ta' kontribuzzjonijiet li tkun għamilt għal dak il-perjodu. Mela kif qegħdin taraw waqt li aħna ħafna drabi nitkellmu biss fuq is-sistema tal-pensjoni tal-irtirar meta nirreferu għas-Sigurità Soċjali Kontributorja, fir-realtà qed isiru numru ta' insurances biex jtuk serħan tal-moħħ f'ċirkostanzi li jistgħu jinqalgħu fil-progress tal-ħajja tiegħek.